Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. ħajtellaħħom li ħajtellaħħom li ma niflaħx għalih iżjed il-ħin kollu jissendika minn kamra l-oħra ma niflaħx iżjed il-min ġabu fil-palazzi u minn fejn sabuh il-dan. Ħanaqra ftit, żur! Ħajma! It-tewmin, Tina u Tano. Ħajma x'nervi għamilli. Tina u Tano kellhom jgħattu id-dnejhom għax ma felħux għal dawk il-ħsejjes kollha ġejjin mit-triq. L-istorbju xejn ma kien jottalihom imma Tina u Tano ma kienx idejjaqhom biss l-istorbju. Tina kien idejjaqa min jannaqa, fil-waqt li Tano xi tannieqa kien iħobba imma mbagħad ħafna dawl xejn ma kien jogħġbu. U meta kien ikun f'post imdawwal kien ikun irid jilbes nuċċali skur. Tina u Tano kienu tewmin u kollox kienu jħobbu jagħmlu flimkien. Huma u jikbru, il-ġenituri tagħhom indunaw illi bħala trabi meta kienu jgħidulhom ma kienu iħarsu lejhom. Tina, Tano, Tina, Tano, Tina, Tano. Wara xi żmien il-ġenituri u xi familjari bdew jindunaw illi Tina u Tano kellhom diffikultajiet kbar. Qed ninkwieta għax ma tantx qed jgħidu kliem, ħasbet il-mama. Qed ikollhom kemm xejn diffikultà biex jitgħallmu u jagħmlu affarijiet waħedhom, innutat in-nanna Sina. Għalhekk il-ġenituri ħadu lil Tina u lil Tano għand il-pedjatra, it-tabib tat-tfal. It-tfal deru b'saħħithom u ma kellhomx problemi ta' smigħ imma ftit kienu jidhru li qed jagħtu każ dak li qed jiġri madwarhom. L-aħjar li tibdew toħduhom għal xi terapiji għalilhom il-pedjatra. U għalhekk Tina u Tano bdew jattendu postijiet ta' terapiji differenti fejn kienu jilagħbu imma jitgħallmu wkoll. Xi xhur wara Tina u Tano marru għand psikologa. Din tistudja l-imġiba tal-persuni u kif jaħdem moħħhom. Ejduli ftit dwar l-imġiba li qed tinkwetakom, qalet il-psikologa lill-ġenituri waqt li Tina u Tano għadu jilagħbu b'xi ġugarelli. Il-psikologa komplet tistaqsi ħafna mistoqsijiet lill-ġenituri u għadet tosserva kif it-tfal bdew jilagħbu bil-ġugarelli. Marret ukoll tara lil Tina u lil Tano l-iskola. L-iskola osservat kif kienu qed jitgħallmu u kif iġibu ruhom waħedhom u ma' tfal oħra. Kien hemm drabi meta Tina u Tano kienu jippreferu joqogħdu jilagħbu waħedhom u ma kinux iridu joqogħdu ma' sħabhom. Ftit żmien wara reġgħu marru għand il-psikologa. Din id-darba l-psikologa qaltilhom Tina u Tano qegħdin fuq il-firxa wiesa tal-ispettru tal-awtiżmu. Imma dan l-awtiżmu xi jkun tajt? Inti qed tissendikani għal ġajt!